Il-manifest elettorali tal-Partit Laburista qed jaħbi għal kollox żewġ proposti tal-Partit Soċjalista Ewropew li miegħu huwa affiljat il-Partit Soċjalista Malti. L-elezzjonijiet tal-25 ta' Mejju f'Malta u fil-pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea se jiddeterminaw min se jkun l-ikbar grupp politiku fil-Parlament Ewropew. Jekk il-Partit Soċjalista Ewropew li tiegħu il-Labor u membru isir l-akbar grupp politiku, dan se jaħdem biex fost oħrajn jassigura l-aċċess għall-abort u l-deċiżjonijiet dwar it-tassazzjoni tittieħed minn idejn l-Istati membri. Iżda il-manifest tal-Partit Soċjalista Malti mhux qed juri lill-poplu ir-realtà tal-intenzjonijiet tal-grupp li tiegħu jifforma parti. Fil-fatt il-manifest tal-Partit Soċjalista Malti fil-kapitlu dwar l-ugwaljanza jitkellem dwar ir-rappreżentanza politika, il-gender pay gap u lif għal-familja u jieqafem. Iżda l-manifest tal-Partit Soċjalista Ewropew ikompli hekk. Aħna rridu strateġija Ewropea tal-ugwaljanza bejn is-sessi li torbot biex telimina id-differenzi fil-pagi u fil-pensjonijiet biex niġġieldu l-fastidju sesswali u l-vjolenza bbażata fuq il-ġeneru u niżguraw li kull individwu ikollu aċċess għad drittijiet riproduttivi sħaħ. Id-drittijiet riproduttivi hi frażi oħra għall-abort. Bil-manifest soċjalista jkompli li kull individwu għandu jkollu l-għażla x'jagħmel bil-ġisem tiegħu. Tema oħra li dwar hemm kontroversja hija t-tassazzjoni. Bħalissa t-tassazzjoni hi fidejn kull stat membru, iżda s-soċjalisti Ewropej iridu jbidlu dan u jridu sistema Ewropea ta' tassazzjoni. Fil-waqt li l-Partit Laburista Malti qed jgħid li t-tassazzjoni tibqa' kompetenza nazzjonali, il-fatt li l-MPs eletti tal-Partit Soċjalista Malti jagħmlu parti mill-Partit Soċjalista Ewropew, jekk dan il-grupp ikun l-ikbar wieħed fil-Parlament Ewropew, il-kandidat soċjalista isir il-President tal-Kummissjoni Ewropea u l-maġġoranza tas-Soċjalisti fil-Parlament Ewropew se tmexxi il-punti tal-manifest elettorali tal-Partit Soċjalista Ewropew.